Qegħdin ta' kuljum jikbru l-isfidi li qed jiffaċċjaw numru sostanzjali ta' kumpaniji Maltin li jaħdmu ma' ditti barranin f'diversi oqsma differenti. Fil-fatt intrapriżi Maltin qed isibu bibien magħluqa minn qatt ta' ditti li qed jirrifjutaw li jkollhom x'jaqsmu ma' kumpaniji Maltin. Korrispondenza li waslet għandan l-istazzjon turi kif ditta partikolari barranija rifjutat li tibgħat xogħol il-kumpanija Maltija. Fil-korrispondenza, id-ditta barranija tajt li l-ordni tal-kumpanija ma tistax tiġi proċessata bir-raġuni li tingħata tkun li wieħed mill-persuni fil-kumpanija huwa ta' nazzjonalità Maltija. Aħna nqisu ordnijiet minn dan il-pajjiż bħala ta' riskju għoli minħabba regoli dgħajfa kontra l-ħasil ta' flus, kitbet din id-ditta. Propju dwar dan Net News taqsal il-Ministru responsabbli mill-intrapriżi Mirjam Dalli fejn ridna nkunu nafu b'mod ċar kif il-Gvern qed isolvi l-problemi ġodda li qed jiffaċċjaw negozji Maltin, riżultat tal-grey listing ta' pajjiżna. Riżultat li ġabu bideh il-Gvern ta' Roberta Bela. Aħna din nkunu f'kuntatt kontinwu mal-kumpaniji differenti permezz tal-laqat sew bħala Malta Enterprise imma anki bħala Ministeru, jiena qed niltaqa' individwalment ma' numru ta' kumpaniji differenti bil-messaġġ ewlieni li jekk hemm kumpaniji li għandhom xi tip ta' diffikultajiet jitkellmu magħna mal-ewwel. Wara l-Gvern Laburista xeħet lil Malta fil-lista l-griża tal-FATF b'nuqqas tazzjoni li ddeċida li jieħu għal snin twal f'dak li għandu x'jaqsam ma' ħasil ta' flus, issa huma l-kumpaniji Maltin li qed iħallsu il-prezz l-aktar qares. Madankollu l-unika soluzzjoni li l-Gvern Laburista qed joffri sa issa lil dawn il-kumpaniji huma biss diskussjonijiet. Qed ngħidlek mod tanġibli x'inhu jsir, qegħdin nagħmlu diskussjonijiet ħalli fejn hemm issues nindirizzawhom issue by issue. Intant il-Ministru Dalli konfermat li l-pjan tal-Gvern hu li sa 4 xhur oħra, jiġifieri sal-aħħar ta' Diċembru, ikunu twaqqfu l-wage supplements kollha li sa issa għadhom qed jingħataw.